It-tlieta filgħodu One News staqsa lill-Prim Ministru Lorenz Gonzi dwar jekk il-Kabinett meta ħa deċiżjoni favur li tingħata l-proklama lil George Farrugia kien jaf bl-investigazzjoni li hemm għaddejja kontra tiegħu fuq evażjoni ta' taxxa. Lorenz Gonzi wieġeb li meta saret din il-laqgħa il-Kabinett ma kienx jaf waqt li żied li dan ma kienx relevanti għall-kwistjoni. Kenna deċiżjoni tal-Kabinett dwar il-proklama. Meta kien hemm diskussjoni fil-Kabinett, kellkom dan il-fajl ta' kwistjoni tal-Ejkon qudiemkom jekk le tħoss li kellu jkun qudiemkom? Le, ma kenniex il-fajl tal-Ejkon qudiemna u lanqas inħoss li kellu għalfejn ikonna il-fajl tal-Ejkon qudiemna. Li kellna qudiemna kien l-Avukat Ġenerali u l-Kummissarju tal-Pulizija. Fiktar kummenti Lorenz Gonzi ddefenda d-deċiżjoni tal-Ministru Tonio Fenech li kif qal huwa stess serva ta' postman biex kaxxab dokumentazzjoni kontra George Farrugia għaddiet mingħand is-Servizz Sigriet għalant it-Tax Compliance Unit. Ġifri Tonio Fenech għamel sewwa bil-mod kif opera f'din il-kwestjoni kollha li opera ta' postman jgħidu. Ippermettili, Tonio Fenech m'għamel xejn f'dan kollu. Lorenz Gonzi kien mistoqsi jekk huwa bħala Ministru tal-Intern talabx spjegazzjoni dwar il-mod kif aġixxa s-Servizz Sigriet iktar u iktar għaliex fi kliem Tonio Fenech dan kien l-ewwel każ f'9 snin meta ntużat din il-proċedura biex dokumenti dwar evażjoni tat-taxxa waslu għand it-Tax Compliance Unit. Il-Prim Ministru wieġeb li b'daqshekk ma seħħ xejn ħażin. Ngħidlek m'hemmx tinvestiga, anzi turi li s-sistema taħdem tajjeb.